Darba waħda, meta kienet ix-xita ma stajtx noħroġ nilab fil-bġnien, ma kontx naf kif se naqbad ngħaddi l-ħin. Għalhekk, qabad biċċa karta bayda u ftit labsijiet tal-kulur. Pinġejt 4 naħliet fi ġnien sabiħ li għandna wara d-dar. Bil-ħajt tas-sejjieħ, is-siġar kbar u folti minn fjuri koloriti u dawn il-ħbib ġodda. Erika, Iris, Martina u Emma l-onktaru l-fuq mill-karta u sibni mdawra bil-fjuri u s-siġar li pinġejt fi ġnien in-naħliet. Dr. Raxtna, Martina. Tassew, jekk se tiqpażhom din il-mużikolja se ddejjaq lill-ġirien. U mhux lill-ġirien biss. Ngħid għalija nippreferi jekk il-mużika żżomma ftit aktar baxxa. Kelli l-bieb magħluq. Imma xorta waħda dam ċeda sħiħa b'din il-mużika. Fimtkom, skużawni. Se nbaxxi il-mużika tinkwetawx. Lanqas kont intbaħt li kienet daqstant għolja. Issa tistgħu terġgħu tmorru. Bilħaq, għax kontu d-dok nessejtni. X'inqala issa? Aħna ġejna nfittxuk biex nagħtuk aħbar. Iva, u din aħbar li se toġbok żgur. Se tgħiduli x'inhi din l-aħbar? Fi ġnien in-naħliet se jkun hawn kompetizzjoni. Kompetizzjoni pinġuta għalik. Ekku, bla dubju se tieħu gost biha. Isma' hej, intom apposta qegħdin tagħmlu jew. Se tgħiduli dwar x'inhi din il-kompetizzjoni? Kompetizzjoni ta' sfin hip-hop. X'taħseb, mhijiex pinġuta għalik? Kompetizzjoni tal-hip-hop? Hawn fil-ġnien? Mela. U meta se ssir din il-kompetizzjoni? Għax irrid nażel diska, irrid nipprepara zifna, irrid nara x'se nilbes, le? Ta' żgur, u rrid insib diska u nipprepara zifna. U meta din il-kompetizzjoni? Meta? Kalma, Martina. Veru li inta ċitata bl-aħbar imma? Eċitata? Paniku għandi jien. U intom tiġu tgħiduli li hemm kompetizzjoni tal-hip-hop hekk? Bla vista xejn. La għandi diska, la zifna, la ħwejjeġ imħejjija. Skużi tafx, kif ridna ngħidulek mela? Aħna rajna l-avviż u ġejna ngħidulek minnu fih. Issek kalma. U bil-mod il-mod sib id-diska u z-zifna u l-ħwejjeġ. B'dal paniku kollu, ħatqgħod iddur fuqek innifsek u ma ssib xejn. Kompetizzjoni tal-hip-hop! Kompetizzjoni tal-hip-hop! Xi aħbar sabiħa din! Ma kienx kompetizzjoni tal-hip-hop, ġnien in-naħliet mixaw b'din il-kompetizzjoni. Fost l-annimali żgħażagħ tiġ kemm hemm parteċipanti. Imma mhux wisq bot mix-xhieda fejn jgħixu l-ħbieb tagħna. Tondino l-Bomblu jinsab waħdu. Hoj int, x'ismek? Hoj! Li tajt. Inti qed tara xi ħadd ieħor hawn? Min int? Fejn qiegħed? Kif min jien?
qiegħed bil-qiegħda fuq il-weraq tiegħi u tistaqsini min jiena. Issa se tgħidli xi ġralek. Fil-ġnien se jagħmlu kompetizzjoni tal-hip hop u jien nixtieq ħafna nieħu sem. Tagħmel sew. Jien smajthom jgħidu li tgħidx kemm annimali se jieħdu sem. Nixtieq ħafna nieħu sem u jien il-hip hop verament inħobb nisfnu. Imma Xiex? Aqlaħħa sabiħ. Kemm se ddum ġejbiha? Għax nibża, għalhekk. Nibża li l-annimali l-oħra jitħu bija. U għal xiex għandhom jitku bik? X'għandek inqas minnhom? Għax jimbomblux. U kull min jarani jaħseb li għax niderek minix kapaċi nisfen. U minix zvelt u insomma. Fimtni xirrit najt. U min ġie mlilek rasek b'dawn il-ħmerijiet? Mhux aħjar minn flok toqgħod hawn tibki xortik tmur u tinkiteb mal-oħrajn? Taħseb? X'naħseb? Li għandi mmur ninkiteb għal kompetizzjoni? Ħattaqbad taqtali nifsi sabiħ. X'qed tistenna? Għadek hawn? Fittex mur u nkiteb. Jien minn hawn fuq se nkun qed narak. X'jiena ċitata? Kemm illi nistennija din il-kompetizzjoni? M'għandix dubju li tħalli lil kulħadd bħalqu miftuħ. Int żgur se tirbaħ din il-kompetizzjoni? Issejjew ma niġrux, mhux għax int m'intix brava Martina. Anzi, imma hawn ħafna annimali oħrajn, il-kol bravi. Insomma, jkun xi jkun ir-riżultat, xejn mhux se jinqas mill-kapaċità ta' Martina. Ekku, tirbaħ jew ma tirbaħx, aħna nafu li Martina brava u li għamlet ħilita kollha biex tħejja għal din il-kompetizzjoni. Issa Martina, murru isfin u fuq kollox ħu gost. Isimgħu waħda. Intom qegħdin tisimgħu bħali, donnu xi ħadd qed jibki. Ma nafx kif ġejt iż-żatta tinkiteb għal din il-kompetizzjoni. Min imlilek rasek li din tottalik kienet jitħak bik. Isma' minna, u erġa' lura minn fejn ġejt. Trajt mhux se tħabba tamana. Xejn ma kienet idea tajba din. Aktar jien mort nisma' mis-siġra. Għandhom raġun dawn it-tlet nemliet. Jien kif nista' nħabbata magħhom? X'qed jiġri hawn? Tondinu, għaliex qed tibki? Ara min ġi jiddeffes fin-nofs. Xi trid tgħid nemmeliċċu? Isma' ħej, mhux aħjar tmorru lem, ħadd ma batalikom. Għaliex qed jibki Tondinu? Jaqgħu. X'għamiltulu? Ma għamilnilu xejn. Xi tridna nagħmlulu? Tondinu ntebaħ jiddaħal għal xi ħaġa li ma tatx għalih. Mhux tortana. Tondinu, ejdin ngħid, għaliex qed tibki? Għandhom raġun huma. Misni qatt ma tħalt għal din il-kompetizzjoni. U għaliex dan? Tondinu, jien naf kemm tħobbu l-hip hop int u naf ukoll li int wieħed mill-aħjar żeffina f'dan il-ġnien. Verament? Jew qed tgħidli hekk biex ma taranix nibki? Tondinu, la qed ngħidlek hekk għax hu hekk. U issa ħallik minn dawn, ix-xotta għajnejk u lesti għax dal-waqt jgħidulek. U intom aħjar tmorru lemmu taraw l-affarijiet tagħkom. Imiss issa lil Martina!
fil-korrent li jmiss. Nilqgħu magħna lil Tondino! Ikolli ngħid li Tondino jħabba ta' soma Martina. Tassew? Kemmu bravu? Żgur li n-nemliet ma kinux jafu li hu bravu daqstant. In-nemliet ma kienu jafu xejn. It-tret nemliet rritu jġibu ruhom ta' bolijiet u qabdu ma' Tondino mingħajr ma kienu jafu l-ħiliet tiegħu. Issa mhux se jaqbdu miegħu iktar? U żgur, għax ħadd fosthom ma jaf jisfen bħalu? Rajtuh lil Tondino kemm jaf jisfen? Hekk konna din ngħidu. Jekk ma terbaħx int, żguru jirbaħ. U issa, wasal il-ħin biex nħabbrulkom ir-rebbieħa tal-kompetizzjoni tal-hip hop. Fit-tielet post, Juicy Werzier. Ikonna ngħidu li biex naslu bejn l-ewwel u t-tieni post kellna biċċa xogħol jibsa immens. U għal daqstant, qabel naslu biex nħabbru r-riżultati għat-tieni u l-ewwel post nistidnukom biex tagħtu ċabċipa kbira liż-żewġ parteċipanti. Fit-tieni post, Tondino l-Bomblu. Bravo Tondino! Prosit tas-sow Tondino. U fl-ewwel post, ir-rebbieħa ta' din is-sena, Martina! Martina! U issa, nistiednu lil Martina ir-rebbieħa tal-kompetizzjoni tal-hip hop għal din is-sena biex tisfem ma' xi ħadd mill-parteċipanti l-oħra. U issa, x'għandkom xi tajdu? Qed nara li ma tkomx titħku? Li kont minnkom kif Tondino jispiċċa misfin. Kont immur niskuża ruħi miegħu. U darb'oħra talmu li kulħadd jixraq l rispett. Naħseb li għandkom tiskużaw ruħkom ma' Tondino. Hekk konna għadna kif qed ngħidulhom. Ejja nemmeliċċu, x'għandek xi tgħid? Skużana Tondino. X'għedt? Għax ma smajnikx. Skużana Tondino. U intom, m'għandkom xejn xi tajdu? Ma konniex nafu li taf tisfen daqstant? Jaf jisfen? Tondino m'hawnx min jaf jisfen daqsu. Tondino, qis li nżommu għadrawa li niltaqgħu biex nisfnu flimkien. U issa li kulħadd paċi, mhux aħjar immorru nisfnu nieħdu gost flimkien? U hekk għaddiet ġurnata oħra fi ġnien in-naħliet. U l-ħbieb tagħna Erika, Iris, Martina u Emma, naħliet beżlin, talmu affarijiet ġodda fil-kumpanija ta' xulxin.